Daw kollha li jagħmlu użu mill-Employee Support Program fih dan il-People and Standards Division fi ftit jiem oħra se jkunu jistgħu jgawdu minn one-stop shop ġdid attrezzat bil-faċilitajiet kollha biex jiġi provdut l-aqwa servizz. Irremarkat dan ma' News is-Segretarja Permanenti fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Dr. Joyce Kassar. Dan fil-jum li fih propju qed tiġi mfakra l-importanza tal-għarfien dwar is-saħħa mentali u l-impenn tas-servizz pubbliku li jkun ta' assistenza għal daw kollha li jaħdmu fih danu. Bħalissa qegħdin inlestu l-aħħar fażi ta' din il-binja ġdida u biex jiġu traslokati s-servizzi mill-imsida għal dil-binja iktar ċentrali, iktar moderna, iktar ġdida li fija iktar clinics, ngħidilhom jien iktar kmamar ta' fejn in-nies jirċievu counseling u terapija. Dr. Kassar irrimarkat ukoll it-tip ta' servizzi li jiġu offruti u x-xenari li fihom ħaddiema tas-servizz pubbliku jistgħu jirrikorru għall-għajnuna. Is-servizzi li joffru il-professjonisti tal-Employee Support Program ivarjaw. Ġifieri kemm jekk aħna kellna kontingent mar it-Turkija u ġilura, kemm jekk kellna l xi ħadd mar il-Libja, kemm jekk xi ħadd naqaslu xi ħadd fil-familja, kemm stress relatat max-xogħol jew inkella forsi ċirkostanzi familjari. Is-Segretarja Permanenti spjegat ukoll kif is-servizz hu konfidenzjali u saħansitra l-ħinijiet tas-sessjonijiet jiġu bbażati fuq il-bżonnijiet tal-ħaddiema. Aħna nagħtu servizz konfidenzjali, is-servizz huwa matul is-sena kollha u ħinijiet skont il-bżonn tal-persuna, ġifieri nippruvaw nagħmlu schedules li jvarjaw biex jilħqu anki l-persuni li forsi ma jridux jgħidu lill-uffiċċju tagħhom fejn sejrin.